bil-qatra qatra tintmela l-ġarra u f'dan il-każ ħajja. Thomas De Bono huwa wieħed minn bosta donaturi li ta' spiss jerħula lejn il-Bank Nazzjonali tad-Demm biex jagħmlu ġest mill-aktar altruist. Iżda għal De Bono l-jum tal-erba' kien wieħed mill-aktar speċjali għax propju feluq sninu għażil li jagħti il-100 borza demm. Kull maħsud għandu żmienu u għal Thomas referija l-bosta snin l-appuntament tiegħu li jagħti d-demm kull 3 xhur ma jitilfux. Appella biex kull min jista' jagħti d-demm ma jitlifx din l-opportunità li tista' salva ħajja ta' persuna. Saħaq li xi drabi persuni jażlu li ma jagħtux id-demm minħabba l-biża' tal-labra u sostna li l-ħaddiema huma professjonisti u qegħdin hemm biex jassistu. Jekk inti b'saħħtek hija xi ħaġa tajba għax ma tafx min ikollu bżonn id-demm tiegħek għax sfortunatament naf nies li jkunu b'saħħithom u forsi xi bżgħu xejn mill-labra nista' nassikura li jkun ma tħoss tingiża żgħira u mbagħad laq kollox. Caroline Kassar, uffiċjal fih dan il-Bank Nazzjonali tad-Demm, spjegat l-importanza ta' dieta bilanċjata. Semmit l-importanza tal-ħadid għax qalet li dan jibni l-hemoglobin, iċ-ċelloli li bħal vettura jġorru l-ossiġnu id-diossidu tal-karbonju mill-pulmun għall-organi u lura. Mela jekk jiena m'għandix biżejjed hemoglobin tajjeb, jiena mhux se jkolli ossiġnu tajjeb u se nħossni għajjiena u nħossni taf inti anke naqta' nifsi jekk nagħmel 4 passi. Persuna bħal Tommy irid jiekol affarijiet b'saħħithom li fihom ħafna livell ta' ħadid. Hemm ħafna affarijiet, hemm il-ħaxix l-aħdar, hemm il-laħmijiet, hemm ċertu ċereali li huma rich in iron. Hija temmet tajt li l-irġiel jistgħu jagħtu d-demm kull 3 xhur, filwaqt li d-nisa jistgħu jagħtu d-demm kull 4 xhur. Finalment sostniet il-bżonn li l-bank kollu ħażna tajba ta' demm għax fi kliema kull borża tista' tfisser il-ħajja jew il-mewt ta' persuna.